Miħdejn il-fdalijiet qaddisa ta' San Ġorġ Preka fil-Kappella tal-Madonna tal-Medalja Mirakoluża ġewwa l-Blat tal-Bajda Malta, nixtieq insellem il-poplu Malti u Awċi kollu, u f'din il-festa dal-qaddis Malti niftakru xaġa li kien jħobb jirrepeti ħafna San Ġorġ. Ejjew inkunu ħbieb tal-Evanġelu. Nitolbu wkoll għall-poplu Malti u Awċi f'dawn iċ-ċirkostanzi speċjali f'din is-sena 2020 u nitolbu l-interċessjoni qawwija ta' San Ġorġ Preka li kien tant benefattur kbir tal-poplu Malti u Awċi, u niftakru f'żewġ affarijiet li kienu ħobb jirrepeti Dun Ġorġ. L-ewwel waħda hija li t-tagħlim il-għajn ta' kull ġid. It-tieni waħda t-talba li għallimna ngħidu. Grazzi Sinjur Alla u aħfirni Sinjur Alla. Bil-qalb nagħtikom il-barka pastorali tiegħi. San Ġorġ Preka itlob għalina.